L-Speaker tal-Kamra qed jagħżel li jagħmilha ta' watchman u paraventu tal-Gvern. Din l-analiżi jagħmilha l-editorial tat-Times of Malta li jispjega kif ir-rwol tal-Speaker ta' dik li hija l-ogħla istituzzjoni f'pajjiżna hija mfassla fuq dik tal-House of Commons fl-Ingilterra. Fil-fatt, il-kariga ta' Speaker fil-Parlament Ingliż hija meqjusa fl-istess livell ta' importanza ta' dik tar-Reġina. Għall-Ingliżi l-indipendenza tal-Speaker hija l-garanzija għad-drittijiet tal-minoranzi u mistenni li min ikun f'din il-kariga iżomm standards impeccabbli ta' imparzjalità u sens ta' ġustizzja. L-editorial tat-Times jgħid li Angelo Farrugia li għandu 66 sena ilu jippratika liġi 21 sena u ilu fil-kariga ta' Speaker sa mill-2013. Madankollu, ikompli l-editorial, Farrugia naqas għal kollox milli jifhem eżatt x'jitlob minnu dan l-irwol u kif inhu mistenni li jżomm għolja id-dinjità ta' din il-kariga. F'dawn it-8 snin Farrugia naqas milli juri rida li jżomm għolja l-standards ta' ġustizzja u imparzjalità. Jidher, ikompli l-editorial, li aktar moħħu li jisma' dak li qed jgħidlu sidu milli li jipproteġi l-indipendenza tal-uffiċċju tiegħu. Jippreferi jimbarazza lilu nnifsu iwaqqa l-isem tal-uffiċċju tiegħu u tal-Parlament milli jpoġġi lill-Gvern f'pożizzjoni skomda. L-editorial isemmi kif din il-ġimgħa stess Farrugia għażel li jtawwal il-proċess fil-konfront ta' Rusjan Kutajjar billi jitlob li jsiru aktar investigazzjonijiet minn barra dawk li diġà għamel il-Kummissarju għall-Standards dwar allegazzjonijiet li deputat laburista ħadet 20 ta' eluf ta' euro f'senserija li ma ddikjarax. Bħala Speaker, Farrugia kien irrifjuta wkoll li jipprovdi r-riturn tat-taxxa tal-2017 tal-Prim Ministru Robert Abela u qal li għażel li jagħmel hekk fuq pariri legali. Imbagħad astjena milli jivvota dwar ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fuq ksur ta' etika tal-Ministru Carmelo Abela. Ċaħat mozzjoni għal dibattitu urġenti fuq l-implikazzjonijiet politiċi fi żviluppi li ħarġu mill-investigazzjonijiet fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. U kien waqqaf ukoll mistoqsijiet dwar kontijiet offshore tal-ex Chief of Staff ta' Muscat Keith Schembri u dwar l-inkjesta Grant. L-editorial jagħlaq b'dan is-suġġeriment dwar l-Speaker li wieħed jibda proċess biex jinstab suċċessur xieraq u kompetenti ma tkunx idea ħażina.